Computer logs. Rekord ta' avvenimenti magħmula mill-user jew minn xi app fuq il-computer tiegħek. Logs fihom informazzjoni miġbura mill-operating system u minn applikazzjonijiet. Jekk min jattakka għandu aċċess għal dawn il-logs, jista' jbiddel id-data tiegħek. Dan jista' jirriżulta f'konsegwenzi irreversibbli, limita l-utenti li jistgħu jaċċessaw dawn il-logs tal-computer. Assigura l-evidenza tiegħek.